Wara li għat-tielet jum konsekuttiv reġgħet inqatet il-provvista tal-elettriku f'diversi żoni madwar il-pajjiż, ix-Xandir Nazzjonali ħareġ jgħid li l-qtuħ tad-dawl kien dovut għal maltemp tal-aħħar sigħat. Fil-verità ma kienx biss il-ġimgħa f'jum San Pawl illi nqata' d-dawl. Nies li tkellmu ma' Net News qalulna li fl-aħħar 3 ijiem il-provvista tal-enerġija nqatet xejn anqas minn 3 darbiet għalkemm tal-ġimgħa kien l-akbar blackout. Fuq il-midja soċjali r-rabja tan-nies għar-rapportaġġ tal-PBS kienet waħda kbira. Wieħed mill-kummenti kien ta' raġel li saqsa x'inbniet tagħmel il-power station tal-gass u wieħed saqsa it-tanker għal xejn qiegħed. Inkompetenza, it-tieni darba f'ġimgħa, għawdex ġie reġa' mar qed ikollna ħsarat fl-appliances. Dawn huma biss uħud mir-reazzjonijiet li ħallew in-nies taħt l-istorja tax-Xandir Nazzjonali. Intant f'lokalitajiet bħaż-Żejtun, in-Naxxar, il-Mosta, Santa Venera u l-Ħamrun id-dawl dam sigħat maqtuħ. Fuq il-midja soċjali, Leni Malta stess qalet illi sa siegħa wara li seħħ il-blackout 25% tal-lokalitajiet kienu għadhom bla dawl. Dan wassal għal inkonvenjent kbir partikolarment għall-anzjani li jsaħħnu darhom b'apparat elettriku u mhux bil-gass.